It-triq mhux se tilħaq l-iskop li għalih qed jagħmilha dan il-gvern. Hekk stqarr id-deputat nazzjonalist Edwin Vassallo fuq video li tefa' fuq il-midja soċjali lejliet il-protesta li saret kontra l-proġett Central Link. Huwa qal li dan il-gvern qed jgħid li ser jagħmel din it-triq biex tħaffef aktar il-pis ta' traffiku mit-triq diġà eżistenti. Iżda dan mhux se jkun il-każ għaliex iżjed karozzi ser jiżdiedu fil-pajjiż minħabba li l-gvern qed iġib aktar barranin. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Bidja iddeskriva dan il-proġett bħala kapriċċ. Kapriċċ li se jkun ta' ħsara ambjentali u ħsara lil bdiewa. Kapriċċ li jrid iħallas għalih dan il-gvern bħalma se tħallas għalih il-komunità ta' Ħattart. Jiena nibqa' impenjat li nibqa' niltaqa' mal-bdiewa u nibqgħu naraw jekk jista' jkun kif insibu tarf u nsalvaw din l-art. Edwin Vassallo insista li mhux biss ser jiżdied it-traffiku iżda ser jiżdied ukoll it-tniġġis tal-arja u l-mart.